Il-Malta Horticultural Society qed tippreżenta l-wirja l-kbira tar-rebbija fil-ġurnata San Anton. F'din il-wirja li se tkun miftuħa wkoll il-ħadd wieħed jista' japprezza l-ġmil tal-fjuri kif ukoll it-tjubija tal-frott u l-prodotti agrikoli ġenwini Maltin. Wieħed jista' japprezza wkoll ħafna xogħlijiet ta' fjuri li joħolqu oġġetti kreattivi bħal kpiepel. Fil-wirja l-pubbliku għandu l-opportunità japprezza diversi arranġamenti tal-fjuri li saru b'dedikazzjoni, bi kreattività kbira u passjoni li ma bħala mill-membri tas-soċjetà. Il-wirja tinkludi wkoll diversi prodotti tal-ikel eżebiti fil-vazzetti u fil-fliexken bħalma huma l-għasel u żejt taż-żabbuġa. Ma jonqosx ukoll numru ta' xogħlijiet tal-artiġjanat. Ittella wkoll programm ta' divertiment fosthom l-involviment ta' skejjel ta' sfin u tal-mużika. Il-wirja kbira tar-rebbija iċ-ċelebrazzjoni vera tan-natura, tal-ilwien sbieħ u tal-ħajja. Il-qofol ta' din il-wirja se tintlaħaq il-ħadd fil-għaxija biċ-ċerimonja tal-loti tal-premijiet.